Ira David Kalza, membru tal-Parlament Ewropew, membru li ġej mill-Partit Nazzjonalista f'Malta, imma wkoll membru tal-Partit Popolari Ewropew, l-ikbar grupp politiku fil-Parlament Ewropew. Jiena membru tal-Komitat tal-Affarijiet Soċjali u tal-Impjiegi, kif ukoll membru tal-Komitat tal-Affarijiet Ekonomiċi u Monetarji. Membru wkoll fi tliet delegazzjonijiet, dik tal-Peninsula Arabija, dik tat-Turkija u dan l-aħħar membru tad-delegazzjoni li titratta r-relazzjonijiet mar-Renju Unit. Naturalment aħna naħdmu fuq diversi issues dan il-Parlament, nagħmlu ħlitna kollha biex ikollna l-aħjar liġijiet għaċ-ċittadini tagħna u jekk tridu tkunu tafu aħna eżattament x'nagħmlu, segwi dan il-filmat. Il-grupp tal-PPE x'inhu? U min aħna? X'inhu l-grupp tal-PPE? Il-grupp politiku tagħna jilaqa' f'daqqa partiti taċ-ċentru l-emin. Fl-aħħar 5 elezzjonijiet Ewropej, il-grupp tal-PPE, il-Partit Popolari Ewropew, kien il-forza politika ewlenija fil-Parlament Ewropew. L-elezzjonijiet Ewropej jisseħħu kull 5 snin. Inti tiddeċiedi min jirrappreżentak. L-elezzjonijiet Ewropej li kan reċenti seħħu f'Mejju tal-2019. U l-grupp tal-PPE kellu 177 membri eletti minn madwar 27 pajjiż Ewropew. Il-grupp tal-PPE huwa l-ikbar grupp politiku tal-Parlament Ewropew minn 7 u huwa l-uniku għaqda politika li għandu rappreżentanti minn 27 stat membru kollha. Il-membri eletti jirrappreżentaw kważi 9 biljun ruħ, 445 miljun, minn madwar is-27 pajjiż. U jiġu minn oqsma differenti tal-ħajja, imma għandhom l-istess ideoloġija politika. Bħal kull membru tal-Parlament Ewropew, MPEs, il-membri tal-grupp tal-PPE huma eletti lokalment minn votanti, jew mis-sistema tal-lista f'xi pajjiżi, fl-istat membru tagħhom, biex jirrappreżentaw l-interessi tan-nies lokali fuq temi leġislattivi u politiċi fuq livelli Ewropew. Il-membri tal-Parlament Ewropew huma organizzati skont l-affiljazzjoni politika aktar milli skont il-pajjiż u jistgħu jappartjenu biss għal grupp politiku wieħed. X'inhi l-missjoni tagħna? Li naħdmu għal ġid tal-Ewropej kollha biex tinbien Ewropa aktar ambizzjuża u aktar konfidenti fejn kulħadd ikollu opportunità indaqs li rnexxi. Li niddefendu Ewropa mawquda li tirrispetta s-sovranità mingħajr ma tikkontradixxi l-identitajiet Ewropej, nazzjonali u lokali. Li nqiegħdu lin-nies fil-qalba tal-proġett Ewropew waqt jinsaħħu d-demokrazija Ewropea u responsabilità tal-istituzzjonijiet tagħha. U niddefendu nipproteġu l-valuri tagħha, l-istil tal-ħajja Ewropew tagħna. Nisħu fuq Ewropa unita bbażata fuq il-valuri tad-dinjità umana, tal-libertà, tas-solidarjetà, tar-rispett tad-drittijiet tal-bliedem u tal-istat tad-dritt. Li niġġieldu kontra l-kriminalità organizzata billi nsaħħu l-mekkanizmi ta' trasparenza u ntejbu s-sigurtà madwar l-Ewropa kollha. Li ngħinu l-Ewropa ssaħħaħ is-sigurtà tagħha kemm online kif ukoll offline u nimxu lejn Unjoni tad-Difiża. Il-prijoritajiet ewlenin tagħna huma li noħolqu ekonomija li taħdem għan-nies, taxxi ġusti u li noħolqu l-impjiegi. Li nimmaġinaw il-kriżi tal-qatt taż-żgħażagħ f'dinja wara l-pandemija. Li nivitaw ġenerazzjoni mitlufa ta' żgħażagħ Ewropej li jintejbu sostenibilità, nippromuvu enerġija iktar ekoloġika u nipproteġu lil dawk vulnerabbli affettwati mill-kriżi tal-klima. Nappoġġjaw il-Patt Ekoloġiku Ewropew biex nissodisfaw l-impenji tagħna dwar it-tibdil fil-klima, innaqsu l-emissjonijiet ta' CO2. Innatfu l-oċeani u nappoġġjaw il-proibizzjoni tal-użu tal-plastika l-darba biss. Aħna nemmnu li strateġija tal-klima u strateġija tal-industrija għandhom dejjem jimxu id fit biex nagħmlu Ewropa adattata għall-era diġitali, biex nappoġġjaw ir-riċerka u l-iżvilupp Ewropew fl-AI, fid-diġitalizzazzjoni, biex nsibu kura għall-kanċer u martiħor, billi naqdu flimkien ir-riżorsi tal-UE u nottimizzaw l-arfin tagħna konġunt. Biex ngħinu lir-refuġjati ġenwini li qed jaħarbu minn gwerra u persekuzzjoni u nimmaniġaw il-problema tal-immigrazzjoni fil-waqt li nibgħu nipproteġu l-fruntieri tagħna. Għall-ċittadini Ewropej sabiex jagħtu l-opinjoni tagħhom permezz tal-konferenza dwar il-futur tal-Ewropa, billi jimpenjaw ruħhom fil-proċess demokratiku ħalli jibnu jirgarantixxu futur tajjeb għall-Ewropa. Biex nippromovu l-istil ta' ħajja Ewropea tagħna billi nipproteġu ċ-ċittadini tagħna u l-valuri tagħhom. Noħolqu unjoni ta' ugwaljanza, tolleranza u ġustizzja soċjali imsejsa fuq l-istat ta' dritt. Stat ta' dritt li garantixxi drittijiet u valuri fundamentali. Iħalli l-applikazzjoni tal-liġi tal-UE u jappoġġja ambjent ta' kummerċ li huwa tajjeb għall-investiment.
Kif namlu dan? He, dan jibda meta l-Kummissjoni Ewropea tipproponi leġiżlazzjoni bbażata fuq talbiet mill-inizjattivi tal-ċittadini, jiġifieri inti, il-Parlament Ewropew, jiġifieri inti, l-Istati Membri, u dan huwa inti wkoll, kif ukoll il-Bank Ċentrali Ewropew u l-Bank tal-Investiment Ewropew. Il-Parlament Ewropew għandu koll id-dritt li jibda rapporti fuq inizjattiva propja. Dan mhuwiex proċess sempliċi, imma dan huwa li nissuguraw il-vuċijiet u l-opinjonijiet kollha jinstemgħu qabel mal-liġijiet li jridu jiġu infurzati madwar l-Unjoni Ewropea kollha jiġu infurzati. Barra minn hekk huwa proċess li fih għandna rwol ewlieni bħala l-akbar forza fil-Parlament Ewropew. Li tirrappreżenta u tiddefendi l-interessi taċ-ċittadini Ewropej. Fejn isir dan? Għandna żewġ postijiet tax-xogħol. Brussella għall-ħidma tal-Kumitat għat-ħejjija ta' rapporti u biex isiru l-liġijiet u Strasburgu għall-ħidma leġislattiva biex ngħaddu liġijiet li affettwaw il-ħajja taċ-ċittadini Ewropej. Mhuwiex faċli nilħuqu dawn id-deċiżjonijiet leġislattivi, aħna nikkonsultaw ma' forzi politiċi oħra u nikkonsidraw l-emendi proposti. Dan jikkonċerna l-bini tal-kull sens. La darba leġislazzjoni tiġi approvata mill-grupp tal-PPE u gruppi politiċi oħra, din tmur il-plenarja biex tiġi diskussa u mbagħad nivvotaw fuqha ħalli eventwalment issir liġi li tiġi implementata fi stati membri kollha u li jkollha impatt fuq il-ħajja tiegħek ta' kuljum. Nittemaw li b'dan il-film qasir ħadd idea aħjar tal-irwol tal-grupp tal-PPE fil-Parlament Ewropew u kif ix-xogħol tagħna jaffettwak u l-ħajja tiegħek. Jekk tixtieq iktar informazzjoni dwar kif il-PPE lokali mill-grupp tal-PPE jaħdem għalik, int tista' tikkuntattjahom billi tuża l-informazzjoni fuq l-iskrin issa.